Fi kliem id-direttur tas-Soup Kitchen tal-Belt Valletta, Fader Marcellino Mikallef, bħalissa qed ikollhom madwar 100 persuna kuljum li jmorru s-Soup Kitchen biex jieklu, dan apparti nies li qed imorru f'dan il-post sa minn kmieni filgħodu sabiex ikunu jistgħu jinħasslu. F'intervista ma' Net News, Fader Marcellino semma kif l-istaġun tas-sajf huwa partikolarment diffiċli għal min m'għandux saqaf fuq rasu u kif dawn in-nies qed isibu l-kenn u l-għajnuna fis-Soup Kitchen illi mhux biss tipprovdi ikel iżda tipprovdi wkoll diversi servizzi oħrajn għal dawk fil-bżonn. Bħalissa nisabu fl-istaġun tas-sajf u forsi n-nies qas jirrealizzaw li l-istaġun huwa iktar kiefer għalihom mill-istaġun tax-xitwa. Aħna noffru ħafna servizzi, is-servizz mhux biss tax-showers imma għandna social workers, għandna nurses, psychotherapists, noffru wkoll id-dental care għalihom xi sfida kbira, speċjalment għal dawk li ħarġu il-vizzju jew kellha sabu l-faraġġ fid-droga, nippruvaw nagħmlu li nistgħu, speċjalment illi insibulhom ix-xogħol għaliex ix-xogħol huwa dinjità. Kif fisser Patri Marcellino Mikallef bħalissa huma qed jassistu lil ħafna nies li spiċċaw qed jagħmlu għażla bejn l-ikel jew il-mediċina, e kif il-problema tal-għoli tal-ħajja qed tippersisti. Net News tkellem ukoll ma' volontier li jgħin f'din il-kċina u li ddeskriva l-inġustizzi li jaffaċċjaw in-nies li jżuru s-Soup Kitchen. Hawnhekk ħafna nies jispiċċaw li ma jkollhomx fejn joqogħdu, hemm minnhom joqogħdu anke ġo karozza, jorqdu ġo karozza. U semma wkoll kif il-problema ta' nies mingħajr saqaf fuq rashom hija problema kbira f'pajjiżna u kif dawn in-nies ħaqhom ikollhom dinjità daqs kulħadd. Aħna nemmnu li kull min joħroġ bil-ħabs jew kull min joħroġ minn kors ta' reabilitazzjoni għandu dritt li kollu fejn joqgħod, kollu fejn jistħenn. Dana bil-lejl ma jistax torqod barra. Ix-xogħol tas-Soup Kitchen tant qed ikun ta' ispirazzjoni li dan l-aħħar ingħataw il-Premju ċittadin Ewropew wara li ġew nominati mill-MP David Casa. Kienet sorpriża, apprezzament għal dak kollu illi aħna qegħdin nagħmlu. Is-Soup Kitchen laqet madwar 30,000 persuna s-sena li għaddiet u għenet aktar minn 80 persuna biex isibu impjieg f'dawn l-aħħar sentejn.